Bdiewa li spiċċaw braba u serer u ġwiebi fil-linja ta' fejn il-Gvern qed jippjana triq fil-viċinanzi ta' Ħattart qed jispiċċaw ma jafux se jiġri mir-raba tagħhom u xogħolhom. F'istqarrija firmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Bdiewa u s-Sajd Edwin Vassallo, il-Partit Nazzjonalista qal li raba maħdum, serer u ġwiebi se jispiċċaw vittma mhux biss ta' triq li se tgħaddi mir-raba tagħhom, iżda aktar minn hekk qed jispiċċaw vittma tal-arroganza tal-Gvern li ma jitkellimx ma' min qed ibati minħabba d-deċiżjoni tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed isegwi x'qed jiġri u mhux se jħalli lil dawn il-bdiewa waħedhom u qabel kull proġett se jagħmel konsultazzjoni ma' dawk kollha li jkunu involuti. L-istqarrija tkompli li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-atteġġament tal-Gvern li jaħseb li jista' jgħaddi bħal romblu minn fuq in-nies, f'dan il-każ il-bdiewa. Il-Gvern bħalma qed jagħmel ma' dawn il-bdiewa qed jagħmel ukoll maż-żgħir filwaqt li jara kontinwament kif joġob lill-kbir. Din żgur li mhix ġustizzja soċjali u hija prova ta' kemm il-Gvern spiċċa tilef ir-ruħ soċjali tiegħu, ittemm l-istqarrija.